Il-Prim Ministru baqa' jiddefendi b'saħħa lil Chris Fearn u ma laqax it-talba tal-Partit Nazzjonalista sabiex issir diskussjoni urġenti fil-Parlament dan hekk kif il-Maġistrat Gabriella Vella qalqet l-inkjesta maġisterjali brabta mad-dil fraudolenti li sar ma' Vitals u Stewart ġew preżentati l-akkużi fil-konfront ta' numru ta' individwi fosthom il-Ministru u d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn. Waqt is-seduta tal-erba' fil-Parlament il-Prim Ministru Roberta Bela komplu joħroġ u għal Chris Fearn l-istess Ministru li jinsab akkużat bi frodi. Jien għandi fiduċja assoluta fid-Deputat Prim Ministru, sħiħa u assoluta. Id-diskors ta' Roberta Bela fil-Parlament kien mifni b'attakki partiġjani. Abes, l-oraklu li ieħor abes. Fil-waqt li Bela baqa' jiddefendi lill-Ministru tiegħu. Se nibqa' niddefendih bis-saħħa tiegħi kollha u ħankun ċar ukoll se jibqa' jokkupa l-kariga ta' Deputat Prim Ministru. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg talab li l-Kamra tiġi sospiża sabiex tkun diskussa n-nuqqas ta' riżenja jew tkeċċija ta' Chris Fearn. Il-poplu Malti u Awċi għandu dritt ma jkollux persuni li huma akkużati quddiem il-qrati ta' pajjiżna b'reati kriminali serji u gravi u li jibqgħu jokkupaw il-kariga ta' Ministru. Bernard Gregg tenna l-aktar minn darba li din hija kwistjoni ta' importanza kbira għal poplu Malti u Awċi għaliex jeħtieġ li toħroġ il-verità kollha. Dan apparti li fakkar li separazzjoni tal-poter qiegħed hemm għal raġuni iżda jidher li Roberta Bela stinat li jkompli bl-attakki fuq il-ġudikatura. L-Speaker min-naħa tiegħu ċaħat it-talba biex issir din id-diskussjoni urġenti u żamma l-pożizzjoni tal-Gvern li ma jsir ebda dibattitu. Kien f'dan il-punt fejn Bernard Gregg insista li l-Parlament ta' pajjiżna qed jiġi mċaħħad milli jiddiskuti din il-materja ta' nkwiet kbir għal pajjiż. Qiegħed ninfurmak, Sur President, illi ma jistax ikun illi tkun biss l-oppożizzjoni marbuta bir-regoli f'dan il-Parlament u għal daqstant qed niddikjara illi l-oppożizzjoni millum ser tkun qiegħda twettaq diżubbidjenza parlamentari għaliex ma tistax taċċetta illi tikkollabora ma' gvern ġewwa Parlament li ma' gvern qiegħed out of order, li ma' gvern qiegħed jikser il-liġijiet, li ma' gvern qiegħed jiddefroda lil poplu Malti u Awċi, li ma' gvern sera lil poplu Malti u Awċi u allura jkun bisqaw fejn inti tgħidilna hemm ir-regoli u dan il-gvern sera u kiser ir-regoli kollha. Dan ifisser li minn issa id-deputati tal-Partit Nazzjonalista se josservaw din id-diżubbidjenza parlamentari.